Is-suġġett tal-lum ser jitratta dwar l-interċessjoni, il-figura ta' Ġesu akkompanjat minn Marija. Kristu jissejjaħ il-medjatur perfett. Medjatur hija dik il-persuna li tindaħal bejn żewġ persuni biex tqarribhom lejn xulxin jekk ikun hemm xi nuqqas ta' ftehim. Jew biex tħajjar lil xi persuna tagħmel pjaċir lil persuna oħra li tkun tinsab fil-bżonn tal-għajnuna. Huwa t-tagħlim tal-Knisja li Ġesu ħa il-pis ta' dnubiet tal-bnedmin kollha fuq nnifsu u ġab il-ħniena u l-maħfra lill-bnedmin kollha. Mill-moment li Ġesu der fid-dinja sakemm tela s-sema, ħajtu fuq din l-art kienet talba kontinwa ta' interċessjoni. Illum ukoll mill-lemin tal-Missier fejn qiegħed fis-sema jindaħal għalina l-bnedmin quddiem il-Missier. Min se jkun dan n-nom? Kristu Ġesu li miet u aħjar li qam mill-imwiet jinsab fuq l-lemin ta' Alla u li jidħol għalina. Marija hija l-medjatriċi tal-grazzi kollha. Alla ried li s-seta tagħha tkun bla tarf. Kull ma seta jagħti lil Marija tawla. Kull ma seta taqla għaletu fil-milja kollha. Alla minħabba fina għamilha mezz speċjali tal-grazzji. Meta naħdmu id fit ma' Marija, nersqu iżjed lejh u għalhekk niksbu grazzi akbar bix-xaba. Ta' bilħaq aħna nqedu ruħna fil-baħar ta' grazzi għax hi l-arusa tal-Ispirtu Santu. Hi l-kanal ta' kull grazzja li Kristu rebaħ. Ma naqilgħu xejn li ma nafux lill-interċessjoni tagħha għalina. Ir-rakkont tal-Vanġelu skont San Ġwan jibda bil-ġrajja tat-tieġ ta' Kana, minn fejn Ġesu ta' bidu għal ħajja pubblika u għal missjoni tiegħu. Fil-bidu ta' din is-silta nsibu wkoll lil Marija, fejn naraw ir-rabta qawwija li hemm bejn Marija u binha Ġesu, kif ukoll bejn Marija u l-Knisja. Nistgħu ngħidu li Kana hija l-ġrajja ta' kull wieħed u waħda minna. Ta' spiss jonqsilna l-inbit li fil-kotba mqazza huwa simbolu tal-ferħ u tal-imħabba t'Alla, kif ukoll ta' dak il-ġid u l-ferħ li l-feddej kien ser iġibilna fil-miġja tiegħu. Fil-waqt tal-kriżi, il-Verġni attenta marret fuq bina u permezz tal-imġiba tagħha il-festa baqgħet sejra. Marija tkompli tidħol għalina sakemm il-Knisja issir Kana u jkompli jseħħ il-miraklu tal-inbit. Biex jiġi mogħti l-inbit it-tajjeb, irridu nersqu lejn Marija li hija x-xbija tal-Knisja li żgur tidħol għalina quddiem bina li għandu s-seta li jbiddel l-ilma tagħna fl-inbit tiegħu. Fatima fid-dera ta' 13 ta' Settembru 1917, Luċija tirrakkonta li l-Madonna kienet qaltilha
li ħafna nies talbuha biex tagħti l-grazzja tal-fejqan lil ħafna morda, għal konverżjoni tal-midinbin u ħwejjeġ oħra. Il-Madonna dakinhar weġbitha lil xi wħud iva, iżda oħrajn le. Huma għandhom isewwu ħajjithom u jitolbu l-maħfra ta' dnubietom. B'ħarsi mnikta ħafna l-Madonna qalet: la toffendux aktar lil mulej Alla tagħna, għax hu diġà offis ħafna. U fost affarijiet oħra, il-Madonna qaltilhom li hemm bżonn li jibqgħu jgħidu r-rożarju biex jaqilgħu it-tmiem tal-gwerra. Fit-talb tagħna aħna m'għandniex naħsbu biss fil-ħtiġijiet tagħna, imma f'dawk kollha li jinsabu fil-bżonn. Għaliex aħna l-koll aħwa u l-imħabba nisranija m'għandha tħalli lil ħadd barra. Aħna se nwaslulkom eżerċizzju spiritwali ta' kif għandna l-koll nitħejjew tajjeb għal talb ta' interċessjoni. Dan l-eżerċizzju huwa kollu kemmu ibbażat fuq siltiet meħudin mill-Iskrittura. Kieku żammejt il-ħażen f'qalbi, ma kienx jismani Alla Sidi. Mulej, intarbinni u tarafni, intaf meta noqgħod u meta nqum, intaraf mill-bot sibijieti, intaraf il-mixji l-waqfin tiegħi, traqati kollha tafhom sewwa. Ara li qalbek tkun nadifa quddiem Alla. Itolbu jaħfirlek jekk tintebaħ b'xi ħtija. Hekk ukoll l-Ispirtu min-naħa tiegħu jenna fin-nuqqas ta' ħila tagħna, għax aħna anqas biss nafu nitolbu kif imiss, imma l-Ispirtu stess jidħol għalina. Ftakar li mingħajr it-tmexxija u l-għajnuna tal-Ispirtu Santu ma tistax titlob kif jixraq. Itlob għalhekk l-għajnuna ta' dan l-Ispirtu. Intom kontu darba dlam, imma issa intom dawl fil-mulej. Ejxu tawlit id-dawli intom. Itlob li l-mulej ikun tassew is-sit ta' ħajtek. Għajdlu jneħħilek dak li jista' jifxlek milli titlob tajjeb. Għax twajjeb il-mulej għal dejjem it-tiba tiegħu minn żmien għal żmien il-fedeltà tiegħu. Faħħar lil mulej għal kobor u l-ħnina tiegħu mal-bnedmin. Mela qodu għarida ta' Alla, iqfu l-xitan u hu jaħrab minnkom. Iqaf fisem il-mulej Ġesu għal kull spirtu ta' ħażen li jista' jfixkel lilek jew il-persuni li għalihom tkun tixtieq titlob. In-naċ tiegħi jisimgħu leħni u jiena narafhom u huma jimxu warajja. Iqaf fiskiet quddiem il-mulej u ħalli jgħinek biex taraf għal xiex għandek titlob.